Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu Jiem Borg flimkien mal-Ministru għall-Ġustizzja u r-Riforma tas-Settur tal-Kostruzzjoni Jonathan Attard indirizzaw l-24 edizzjoni tal-Commonwealth Law Conference li qed titlaqqa fostna bis-sem ta' avukati u professjonisti legali oħrajn minn 56 pajjiż membru. Il-konferenza u t-tema tagħha din is-sena jaħbtu eżatt mal-avvanzi u l-isforzi kontinwi li qed isiru minn pajjiżna biex jissaħħu l-istituzzjonijiet legali anke biex ikunu mħejjija l-isfidi tal-futur. Fil-ftuħ tal-konferenza għalli għad-Deputat Prim Ministru esprima s-sodisfazzjon li Malta ntażlet biex tospita din il-laqgħa internazzjonali. Dr. Borg li attwalment ukoll il-chairperson tal-Grupp Tazzjoni Ministerjali tal-Commonwealth stqar li Malta impenjata li tiżgura li l-valuri tal-Commonwealth jiġu mħarsa u nnota kif il-pajjiżi qed jgħixu sitwazzjonijiet globali li dejjem qed isiru aktar komplessi bir-rwoli tal-liġi fil-promozzjoni tal-istabilità, tal-ġustizzja u tal-progress qatt qabel ma kienu daqstant kruċjali. Kemm jiena kuntent li din il-konferenza tal-Assoċjazzjoni tal-Avukati fuq dan il-Commonwealth qed tinżamm f'pajjiżna. Rilevanti wkoll għal fatt li bħalissa Malta qiegħda tiċċerja il-Kumitat ta' Azzjoni Ministerjali, ġifieri dak il-kumitat l-iktar importanti u b'saħħtu biex jara li l-pajjiżi jkunu qed jirrispettaw il-prinċipji. Kien ta' pjaċiri li nilqgħu fostna u nkomplu nsegwu din il-konferenza matul din il-ġimgħa. Min-naħa tiegħu il-Ministru Malti għall-Ġustizzja enfasizza l-istorja rikka ta' pajjiżna u l-pożizzjoni strateġika tiegħu fil-Mediterran fejn isservi bħala pont li jgħaqqad kulturi u idejat. Il-Ministru Attard irrimarka li fl-aħħar snin Malta daħlet riformi kostituzzjonali storiċi akkumpanjati minn investimenti sostanzjali fir-riżorsi umani u l-infrastruttura. Huwa ta' sodisfazzjon għalina l-Maltini li nospitaw l-24 edizzjoni tal-Commonwealth Law Conference. Din hija okkażjoni għalina l-Maltini li nirrakkontaw il-proċess riformattiv li għaddejna u għadu għaddej minnu s-settur tal-ġustizzja biex nassiguraw dejjem aħjar aċċess għall-ġustizzja kif ukoll illi jkollna istituzzjonijiet aktar b'saħħithom u salta ta' dritt li tibqa' fuq l-aġenda tal-pajjiż.